Fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jkun qed iħabbar l-ismijiet tan-numru ta' linji tal-ajru ġodda li se jibdew joperaw minnu lejn Malta. Il-Gvern għalhekk jinsab kommess li jkompli jaħdem biex isaħħaħ is-settur turistiku ta' pajjiżna anke fix-xhur tax-xitwa. Jekk se niftħu biex iġib suq ġdid u jekk aħna kemm il-darba inħajru airlines oħra biex itiru lejn Malta mhux biex jieħdu xogħol illi diġà qiegħed hemm imma biex jiftħu suq ġdid u f'dan l-ambitu anki nixtieq inħabbar illi probabbli għas-sena d-dieħla se jkollna iktar airlines ġodda li se jibdew joperaw lejn Malta. Ma fuq di forsi wara Settembru jiena Joseph jew inkella sieħbi Gavin nkunu nistgħu nagħtu iktar informazzjoni. Meta kienet jieħu sehem fil-programm Issues fuq One ippreżentat minn Antoinette Falzon it-tlieta filgħaxija, il-Ministru Carmenu Vella qal li l-Gvern se jkompli jagħti l-appoġġ tiegħu meħtieġ lil pjan ta' ristrutturar tal-Air Malta. Tal-Air Malta bħalissa ma rridux ninsew illi għaddejja minn perjodu ta' ristrutturar. Il-Gvern Malti kien għamel commitment mal-Unjoni Ewropea fuq a restructuring program għall-Air Malta, dak il-commitment irridu nonorawh, dak il-commitment l-Air Malta trid timplementaħ u hawnhekk kemm jista' jkun il-Gvern ma jridx joqgħod jindaħalu fuq l-operat tal-management tar-restructuring għaliex dan beda sentej qabel ma daħal il-Gvern il-ġdid u ovvjament aħna ma rridu l-ħadd illi jew ma rridu nħassru l-ebda pjan, aħna qegħdin hemmhekk biex nissapportjaw anzi dak il-pjan. Il-Ministru tat-Turiżmu kompla jgħid li għandu fiduċja kbira fl-Air Malta u jemmen li din se terġa' tqum fuq saqajja. Jiena nemmen illi biftit iktar sforz l-Air Malta toħroġ mill-impass illi qiegħda fih. Fl-istess programm ħadu sehem ukoll iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija, il-Kap Eżekuttiv tal-istess awtorità Joseph Formosa Gawci u l-Viċi President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti George Mikallef.